Il-Partit Nazzjonalista qed jibbaża l-politika tiegħu f'għawdex fuq 6 pilastri biex jissaħħu r-reġjonalità, l-aċċessibilità, l-opportunitajiet, il-qasam tas-saħħa, il-qasam tal-edukazzjoni u l-infrastruttura tal-Gżira. Hekk qal il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said li kien wieħed mill-kelliema fis-sessjoni tal-Kunsill Ġenerali li l-ħamis filgħaxija inżammet fil-Grand Hotel fl-Imġarr Għawdex. U nnota kif bil-preżenza ta' din is-sessjoni tal-Kunsill Ġenerali il-Partit Nazzjonalista qed juri li għalih Għawdex u tal-akbar importanza. Wieħed li flimkien mad-deputati, il-kandidati, il-kunsillieri lokali u l-membri tal-kumitati sezzjonali se jkompli jara li l-partit jibqa' fiċin l-Awċin. Fakkar kif gvernijiet nazzjonalisti raw li Għawdex igawdi minn 10% tal-fondi miksuba mill-Unjoni Ewropea. Iżda staqsa x'għamel gvern Laburista f'Għawdex fil-5 snin li għaddew. Chris Said tenna l-appoġġ tiegħu lejn il-kap tal-partit Adrian Delija fejn wieħed li se jkompli jaħdem miegħu ħalli l-Partit Nazzjonalista ikun it-tarka tal-Awċin u tal-Maltin. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Għawdex temm b'messaġġ ta' kuraġġ u tama li din il-Gżira terġa' ssib il-ken fil-Partit Nazzjonalista meta fl-aħħar sħarriġ ippubblikati fil-gazzetti qed juru li l-ħidma qed tħalli il-frott mixtieq. Fis-sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tkellem ukoll Paul Dimek, ir-rappreżentant tal-Kumitat Reġjonali fil-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista, li qal li wasal iż-żmien li l-membri kollha tal-partit għandhom jaħdmu flimkien fl-interess ukoll tal-Gżira Awċija. Qal li bil-proposti li qed jitħejjew mill-partit, il-Partit Nazzjonalista jista' għal darb'oħra ikun il-Partit ta' Għawdex. George Cremona, il-President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit fir-Rabat Għawdex, innota kif il-partit għadu jagħti l-importanza lil Għawdex u lil Awċin qal li wasal iż-żmien biex millum nibdew inħejju d-direzzjoni ċara ħalli l-Gżira terġa' ssir relevanti b'risq l-Awċin u l-familji tagħhom. Kevin Kutajjar, kandidat għall-elezzjoni ġenerali u kunsillier lokali fix-Xara, qal li bħalma hu jinsab disponibbli għal Partit Nazzjonalista bl-istess mod jaf li l-partit se jibqa' hemm mal-Għawdex. Kompla li hu importanti li l-partit ikompli jara l-opportunitajiet li l-Gżira u n-nies li jgħixu fuqha għandhom x'joffru. Karl Buttigieg, kunsillier lokali fil-Qala, qal li ż-żgħażagħ Awċin iridu l-futur tagħhom f'Għawdex stess. Sostna twemmin tiegħu li hu biss il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Adrian Delija li jista' joffri dan bħalma gvernijiet nazzjonalisti kienu ppreżentaw futur bl-investimenti u l-proġetti li kienu jagħmlu. Damien Spiteri, il-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Munxar, qal li l-Partit Nazzjonalista hu l-uniku partit li jista' jbiddel wiċċ il-politika f'pajjiżna. Min-naħa l-oħra, taħt Gvern Laburista, kull Malti u Għawċi qed jispiċċa jaqta' qalbu mill-politika. Kevin Kawki, viċi sindku ta' Insilem, qal li jekk f'pajjiżna għaddej minn żmien politiku diffiċli u importanti li l-Partit Nazzjonalista qed iħares li jfassal il-futur tal-pajjiż flimkien. Kompla li hu tal-mistħija kif minkejja li għaddew 5 snin Gvern Laburista għadu ma nieda l-ebda proġett f'Għawdex. Noel Formosa, sindku ta' San Lawrenz, qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li stimola u xpruna lil pajjiżna. Tantu hekk li 15-il sena ilu ħadem bla qiegħda u b'kuraġġ biex Għawdex ukoll seta' jgawdi bi sħubija fl-Unjoni Ewropea. U Ryan Merċieqa, kandidat għall-elezzjoni ġenerali, qal li wara 5 snin għadna qed nistennew dak li wedna l-Partit Laburista fost l-oħrajn billi jaqgħad u jġib aktar xogħol f'Għawdex għall-Awċin. Min-naħa l-oħra kif irid Adrian Delija nnifsu, il-Partit Nazzjonalista għandu jkompli jibqa' viċin in-nies ħalli jwassal l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti u Għawċi kollu.